Meta ninsabu fl-eqqel tal-istaġun tal-festi tradizzjonali Maltin, ittellet mill-ġdid l-inizjattiva Fuq il-Festa li tiċċelebra l-festa bħala wirt intangibbli tal-UNESCO. Din is-sena l-inizjattiva twaħdet mal-konsultazzjoni għal Viżjoni Malta 2050. Fit-Teatru Manuel tlaqqgħu bosta nies involuti fil-festa minn żgħażagħ u artisti sa fornituri tan-nar, ban wieħed li jiddiskutu kif il-festa tista' tkompli tissaħħaħ b'mod sostenibbli għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. F'kumment ma' TVM News, is-Segretarju Ġenerali tal-Għaqda Gażini tal-Banda, Chris Briffa, qal li t-titlu ta' Wirt Intangibbli ingħata lill-Festa Maltija fuq 5 pilastri: ir-reliġjon, il-mużika, l-armar, in-nar u l-komunità, u tkellem dwar il-bżonn ta' iktar edukazzjoni biex dan il-wirt ma jmutx. Hemm bżonn iktar edukazzjoni, hemm bżonn iktar li tfal tagħna ikollhom is-suġġett fl-iskejjel sabiex ikunu aware ta' x'inhi l-Festa Maltija. Hemm bżonn li jerġgħu jinfetħu l-iskejjel ta' snajja. Illum il-ġurnata qegħdin naraw min jaħdem fil-Festa Maltija jara nuqqas ta' skills miż-żgħażagħ li tirajn għax skejjel ta' snajja spiċċaw meta fis-snin 80 u 90 konna naraw ħafna nies li ħirġin mill-iskejjel ta' snajja jinvolvu ruħhom fil-festa u l-festa dejjem tifjorixxi. Is-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Ronald Mizzi tkellem dwar il-miri strateġiċi għall-2035 li permezz ta' Key Performance Indicators se jkunu disponibbli għall pubbliku biex jara x'ikun qiegħed isir. Il-Ministru għall-Arti u l-Kultura Owen Bonnici saħaq fuq l-importanza li kulħadd isemma leħnu u li l-festa trid tiġi mhux biss iċċelebrata imma mħarsa. Is-serata laħqet il-qofol tagħha permezz ta' dialogu pubbliku li tratta temi fosthom l-involviment taż-żgħażagħ, l-inklużjoni multikulturali u r-rwol tal-fidi. Il-konsultazzjoni se tibqa' miftuħa sad-9 ta' Settembru.